Mela kif tafu huwa tajjeb ħafna li aħna naqtaw mir-rutina jekk iridu naqsu l-istress u l-ansjetà għaliex għax hekk tri ħatibqa' tagħmel dejjem l-istess affarijiet, ġismek u moħħok ħajagħtuk is-sinjali li isma' wasal iż-żmien li tibdel naqra. U naturalment nafu issa u anke llum illi huwa l-ġimgħa li qed nippost dal-video illi fil-weekend normalment inbidlu naqra r-rutina. Issa ħafna minnha sfortunatament nista' ngħid ir-rutina ma tantx jibdluha b'mod daqshekk tajjeb. Allura meta jerġa' jasal forsi l-ħadd u speċjalment it-tnej nerġgħu nibdew back to square one nerġa' jibda ċiklu ta' kemm jiena jien, xi dwejja it-tnej, kemm hu kraħ, eċetera, eċetera. U dan ma jkunx sempliċiment għax pereżempju issib jew il-ħadd toħroġ tixrob tajjeb u allura inti it-tnej ħadqum żorba, imma sabu wkoll illi jkun affettwat minn kemm inqattaw ħin fuq il-computer quddiem it-television, eċetera, eċetera. Għax fil-fatt sabu illi iktar ma nagħmlu ħin wara ċertu limit, issa tgħid li l-limit kemmu, mhux kulħadd l-istess, hemm min jgħid min sab li pereżempju wara satej dan il-limit ikun imqabeż, hemm min jgħid isma' jien nagħmel 3 sigħat nibqa' tajjeb, nagħmel 4 nibqa' tajjeb. Però il-maġġoranza tagħna sabu minn studji illi iktar ma aħna naraw television pereżempju, iktar ma ndumu long stretch, iktar ħankunu ansjużi għax dak jilgħabilna ftit man-nervous system tagħna jgħidulu. Allura meta aħna iktar nkunu ansjużi noqogħdu inqas tajjeb. L-għada ħanqumu iktar bil-ġuħ, tajjeb għax aħna nqasmu norqdu sew iktar l-għada jkollna daw il-hormones u daw il-sinjali trajn lejn moħħna illi ma tantx ikunu regolati, allura ħaniklu iktar ħankunu għajjanin, iktar ħankunu bin-nervi, eċetera, eċetera, eċetera. Min-naħa l-oħra, jekk dan il-weekend jekk il-bambin irid, tnaqqas ftit minn dak it-television mhux qed ngħidu ma tara xejn ta' ma tnaqqas. U tiddedika ftit ħin, ftit imqar għall-exercise. Sabu illi meta inti ġismek ħadem, meta inti l-muscles tiegħek irsistew, awtomatikament iktar ma jkun qed jgħaddi ħin fil-ġurnata, iktar moħħok ħajrelease ċertu kimika illi ħatgħinek biex inti torqod u biex torqod sew. Ħafna nies jgħidulek isma' jiena mmur norqod bil-ħsibijiet. Isu moħħi hija mejjed imma ġismi għadni bil-kemmu sajtu, għadu ma jridx iħallini mmur norqod. U dik normalment tkun waħda mill-kawżiet li ma tantx iwa nkunu ċaqlaqna. Allura jekk aħna ħadmu dawk il-muscles, iwa il-ġisem ħajjibat norqdu aħjar. Allura ħaniqafaw, jekk tistgħu tixxerjaw dal-video ma' sħabkom jew ma' kull min taħsbu ħajbenefika minnu napprezza ħafna. U apparti minn hekk, jekk tixtiequ xi għajnuna jekk nista' ngħidkom xi mod relatat mal-fat loss, mal-fitness, mas-saħħa ġenerali, ibatuli messaġġ dirett u ngħinkom il-aħjar li nista'. Niltaqgħu.